It-8 ta' Settembru l-inna l-poplu Malti tfakkarna fir-rebħa fuq it-torok fl-assedju l-kbir, ir-rebħa fit-tieni gwerra dinjija u anke l-festa ta' Marija Bambina. Marbuta ma' dan il-jum hemm tradizzjoni li writna mingħand missirietna dik tat-tellieqa tal-Vitorja magħrufa aħjar bħala r-regatta. Kienu l-Barklorju Sajjida Sengliani li fis-sena 1822 taw bidu għal din it-tellieqa tad-dajjes. Qabilha kien hemm tiġrijiet oħra. Fosthom kien hemm it-tiġrija tal-regatta tal-Porto Salvo. Dina nafu li bdiet għal-ħabta tal-1625. Issa bejn ir-regatta l-ewwel waħda tal-Porto Salvo sakemm waslet ir-regatta tal-Vitorja, dana kien hemm diversi tiġrijiet oħra. Imma forsi l-aktar tiġrija li kienet organizzata tajba kienet din li aħna qegħdin niċċelebraw illum ir-regatta tal-Vitorja li aħna ssir fit-8 ta' Settembru ta' kull sena. Iżda b'xorta ħażina t-tellieqa tal-Vitorja tilfet ftit mill-popolarità tagħha fuq livell nazzjonali. Minn din is-sena l-Gvern beda jaħdem biex ir-regatta tradizzjonali terġa' tqum fuq saqajja u aktar nies jattendu għal dan il-wirt nazzjonali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Stefan Bontempo ħabbar li twaqfet Kummissjoni tal-Isport li qed tissejjaħ nifs ġdid għall-port. Matul dil-ġimgħa dil-Kummissjoni ser torganizza Water Festival. Dal-festival ser jiġi organizzat fil-Port il-Kbir. Jiena kont nara d-dedikazzjoni tal-qaddiefa tar-regatta. Ma stajtx nieqa' passiv u ma nagħmel xejn. Wara li l-ħadd niftakar nintqajt mal-klabs kollha u mbagħad waqqaft il-Kommissjoni l-Sports Needs ġdid għall-port. Rajt il-potenzjal tal-qaddiefa, rajt il-potenzjal ukoll tal-Port il-Kbir. Qaqqadthom flimkien u l-attività ta' din il-ġimgħa li s-soltu kienet tiġi ċċelebrata f'nofsinhar se tkun mifruxa f'ġimgħa b'attivitajiet sportivi li huma relatati mal-baħar u l-qofol ta' din il-ġimgħa tkun it-tiġrija nifisha dik in-nofsinhar. Il-ħadd se jkun hemm sfilata tradizzjonali li titlaq mill-Birgu tintemm fl-Isla b'sem ta' 10 dajjes tal-pass. Is-sibt se jsiru n-numru ta' tlielaq tad-dajjes kif ukoll wirja ta' muturi tal-baħar. Dawn l-attivitajiet kollha se jwasslu għal jum il-Vitorja fejn kmieni wara nofsinhar tibda r-regatta nazzjonali.